Is-sitwazzjoni mhijiex ta' business as usual u nibżgħu li s-sitwazzjoni qed taħrabilna mill-kontroll. Kemm fil-kabinet, fil-grupp parlamentari u anke fost il-partitarji hemm skundità, dwejja u ġieħ. Hekk iddikjara membru parlamentari li tkellem mal-Gazzetta Sunday Times of Malta fid-dawl tal-aħħar żviluppi fil-pajjiż l-arrest ta' Jorgen Fenech u l-fatt li l-Ministru deputat mexxej Laburista Chris Cardona ġie interrogat fid-depo tal-Pulizija. Deputat ieħor li tkellem mal-istess gazzetta qal li l-instabilità fil-Labor qed tinħass b'diversi esponenti qed jitkellmu fil-pubbliku u fil-privat dwar ir-rabja li qed iħossu l-partitarji fl-eruq tal-Partit Laburista. Barra minn hekk qed jiżdied it-tħassib li aktar ma' Muscat idum għaddej f'din is-sitwazzjoni, aktar il-Partit Laburista se jdum biex jinħall mill-morsa li qed jitallaq biha. Dwar dan kollu il-ħadd, il-Ministru Veteran Evarist Bartolo saħansitra kiteb fuq Facebook u ddikjara li pajjiżna jinsab sali pit-toroq għax inkunu qed ngħixu f'pajjiż aħjar jekk issir ġustizzja ma' kulħadd bla biża' jew favuri. Fakkar kif mit-sena ilu il-Partit Laburista twilet minn nies li ridu soċjetà ġusta u mhux minn nies tal-flus jew tal-poter li ma jkunu jista' lihom ħadd. Meta faqqa l-iskandlu tal-Panama Papers li fih kienu voluti direttament il-Ministru Konrad Mizzi u Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri, l-istess Ministru Bartolo kien stqar b'mod ċar li dan il-każ wera li hemm liġi għall-allat u liġi għall-annimali. Anke s-Segretarju Parlamentari Aron Farrugia ħass li kellu jgħid tiegħu f'nofs dan it-teżżiż li għaddej minnu l-Gvern u l-Partit Laburista. Dan kif anke jew fuq Facebook qal li pajjiżna għandu bżonn deputati li ħarsu l-interess nazzjonali u l-ebda interess ieħor. L-eks Ministru għal-Għawdex Anton Refalo qal li għalkemm il-maġġoranza għandha dritt tiddeċiedi u tigverna, wieħed ma jistax jinsa wkoll kif tħossha in-naħa fil-minoranza għax fuq kollox aħna l-ewwel Maltin u Għawċin. Għal ħafna li taw reazzjoni tagħhom, il-kummenti ta' Bartolo, Farrugia u Refalo kienu indirizzati indirettament lejn il-Ministru Konrad Mizzi u Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri lejlet laqa tal-Grupp Parlamentari Laburista skedata 2. Din il-laqa mistennija tkun ikkaratterizzata minn aktar pressjoni interna fil-konfront tal-Prim Ministru mexxej Laburista bit-tama li dan jaġixxi quddiem l-aħħar żviluppi li qed iseħħu. Fil-fatt mistennija tiddomina s-sejħa lill-Prim Ministru biex ineħħel il-Mizzi u Schembri mill-karigi tagħhom. F'dan is-sens il-Gazzetta llum qalet li deputat ieħor li tkellem magħha semma lid-Deputat Prim Ministru Chris Fern u lill-Ministru Evarist Bartolo li qed juru kemm mhux kuntenti bis-sitwazzjoni. Sa dan it-tant is-sorsi li tkellmu mas-Sunday Times of Malta qalu li l-Prim Ministru tant għandu pressjoni interna li kienet jippjana li jwarrab mill-kariga f'perjodu ta' bejn 6 u 9 xhur. Madankollu u wara l-aħħar żviluppi issa mhux qed jeskludi li jwarrab meta jingħalqu l-investigazzjonijiet kollha relatati mal-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia.